L-iskandlu li damdam lil korp tal-pulizija huwa ferm aktar gravi minn kemm wieħed jimmaġina. Dan għaliex minn barra stejjer ta' eluf ta' euro fi ħlasijiet minn taħt, inkixfu wkoll stejjer ta' teddid fuq uffiċjali oħra tal-pulizija, relazzjonijiet intimi bejn pulizija, forma ta' tpattija, serq ta' fuel, xibka ta' ħbiberiji, ċitazzjonijiet maħfura b'mod abbużiv u ħafna aktar. L-istorja żviluppat fl-aħħar 24 siegħa wara lejl twil ta' interrogazzjonijiet fid-depo e kif il-pulizija li ġew jew se jiġu interrogati huma ferm aktar mill-35 illi semmew oriġinarjament. Dawn jinkludu nies f'karigi għolja fil-korp fosthom supretendent u surġenti fl-assess. Brabta ma' dawn l-iżviluppi fl-aħħar sigħat irriżenja s-supretendent Walter Spiteri li huwa responsabbli mis-sezzjoni tat-traffiku, uffiċjal li kien reġa' ddaħħal fil-korp fl-2017 ftit qabel l-elezzjoni u qed ikun investigat fuq akkużi li allegatament tħallas tal-overtime meta għandu xufier assenjat miegħu għal xogħol li qatt ma għamel. L-investigazzjonijiet qed jikkonċentraw ukoll fuq ċertu kuntrattur li jinsab imdaħħal f'dan kollu u anke ex uffiċjal tal-pulizija li diġà kellu stejrek kuluriti fil-passat. Dan rekit li lanqas intom stess ma tistgħu timmaġinaw kemm hu kbir korruzzjoni ta' vera għalilna wieħed mill-persuni qrib l-investigazzjoni ikkonferma wkoll li fl-istorja hemm ukoll imdaħħla każijiet ta' serq ta' fuel b'uffiċjali li jidher li kienu qed jużaw il-fuel tal-korp għal vetturi privati tagħhom. Hemm ukoll uffiċjali tal-pulizija li jinsabu akkużati li kienu qed jitħallsu ta' extra duties li qatt m'għamlu, fost dawn anke xogħol ta' infrastructure Malta. Dan jidher li kien possibbli għaliex uħud mill-uffiċjali saħansitra neħħew jew tfew apparat apposta li kien jimmarka fejn jinsabu jew fejn marru bil-mutur tagħhom. It-tlieta, il-Gvern irrifjuta li jagħmel stqarrija ministerjali fil-Parlament dwar din il-materja tant sensittiva. Il-każ kien ilu f'ħoġor l-eks kummissarju Lorenz Kutajjer sa minn Diċembru li għadda, għalkemm sorsi tagħna qalulna li dawn id-diċeriji fil-korp kien ilhom għaddejjin u ħadd qatt ma ħa azzjoni.